Qed isiru l-arranġamenti kollha neċessarji biex il-President ta' Malta George Abela jinġib lura Malta malajr kemm jista' jkun. Huwa ġie ċċertifikat li għandu bżonn ħafna żmien ta' mistrieħ. Stqarrija maħruġa mid-Dipartiment tal-Informazzjoni tgħid li s-sitt filgħodu saret telekonferenza fl-isptar Mater Dei bejn l-esperti mediċi tal-Ministeru tas-Saħħa u tim ta' esperti mediċi li qed jikkuraw lill-President Abela fl-isptar Ruġin ta' Shanghai. It-tim mediku Malti tkellem direttament mal-President ta' Malta u anka eżaminaw ir-riżultati tal-investigazzjoni radioloġiċi li saru mit-tobba Ċiniżi wara l-inċident. Is-sitt filgħodu il-President Ċiniż Hu Jintao żar lill-President Abela fl-isptar. Dr. Abela rrigrazzjah tal-li sab ħin iżuru. Minħati jew Hu Jintao wera il-preokkupazzjoni tiegħu għal saħħet il-President Malti u talab li t-tim mediku tal-isptar biex jinformaħ bil-kundizzjoni ta' Dr. Abela. Il-President George Abela weġġa serjament il-ġimgħa filgħodu meta ftit qabel kien se jħalli l-lukanda fejn qed joqgħod f'Shanghai waqa' u weġġa' daru. Kawża tal-waqa' il-President kiser parti mit-tieni rukkel ta' daru, kif ukoll sofra minn tbenġil fuq in-naħa tax-xellug ta' sidru kif ukoll f'qaddu. Bħalissa il-President Abela qed jingħata pilloli biex inaqsulu l-uġigħ. Dr. Abela jinsab iċ-Ċina fuq żjara tal-Gvern Ċiniż u kellu jattendi għal ftuħ uffiċjali ta' l-Expo 2010 f'Shanghai. Minflokku attenda il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg.